Minn 206 klawżola li hemm fil-kuntratt iffirmat bejn il-Gvern u l-amministraturi tal-Programm taċ-Ċittadinanza b'Investiment Henley & Partners huma biss 14 il-klawżoli li ġew mottija. Saħaq dan il-Ministru Owen Bonnici waqt li fil-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi tkompla l-iskrutinju tal-kuntratt li ingħata lill-istess kumpanija internazzjonali. Bonnici fisser kif il-Gvern mexa b'kawtela skont ir-ruling tal-Speaker li ma' ruling kien tenna li l-pubblikazzjoni tal-kuntratt m'għandix timmina l-interessi ġudizzjarji, l-iskrutinju pubbliku, is-sigurtà tal-pajjiż, is-segretezza kummerċjali u ċirkostanzi oħra. L-ispjegazzjoni tal-Ministru Bonnici waslet għal nuqqas taqbil fil-Kumitat Parlamentari bin-naħa tal-Oppożizzjoni tisħaq li kellu jkun iċ-Chairman Tonio Fenech li jiddeċidi liema partijiet għandhom jiġu mottija minħabba in-natura sensittiva tagħhom. Fid-dawl tan-nuqqas ta' ftehim dwar il-kuntratt preżentat u dwar l-ispjegazzjoni tal-Ministru Owen Bonnici, id-deputat Charles Mangione qal li l-Kumitat għandu jirreferi l-minuti approvati tal-laqgħa preċedenti u dan id-dibattitu lill-Speaker sabiex tingħata direzzjoni fir-rigward. Wara li għal darbtejn sostna li kellu jkunu li jiddeċidi dwar il-partijiet kummerċjalment sensittivi tal-kuntratt, iċ-Chairman Tonio Fenech qal li l-Kumitat se jitlob lill-Speaker biex jiċċara l-proċedura li l-Kumitat għandu jimxi biha skont ir-ruling oriġinali tiegħu.